Il-Prinjolata, ħelwa manna u tinżel għasel f'dawn iż-żminijiet tal-Karnival. Ġejja mill-kelma prinjol, il-Prinjolata fiha diversi proċessi biex issir. No il-borċ dulċirt esperjenza femna dan qalb il-Prinjolati. L-ewwel proċess aħna nibdew nagħmlu gallettina minn ġurnata qabel vera gallettina fina. Tajjeb, dem tagħmilha ġurnata qabel u taħmija, ħalli l-għada inti tkun tista' tiksaħ u tikrispja daqsxejn. U jispjega kemm il-ħelu ma tistax tmur żmerġ fih, spjegalna l-aħħar proċess biex il-Prinjolata tieħu s-sura kif nafuha. Mbagħad jibda l-proċess primarjament il-bażi ta' kollox. Nażlu l-isfar għall-abjett tal-bajt, intellaw il-maringa u nallu t-sokkor 140 grad. Issa, meta jgħalli t-sokkor 140 grad, hemmhekk tkun vera preċiż. Għaliex għax ma tistax tagħmlu inqas, ma tistax tagħmlu iżjed, hekk tagħmlu inqas ħadd tiġi kratba l-Prinjolata, hekk tagħmlu iżjed ħadd iskuralek u tibbieslek, allura inti vera tkun preċiż, vera tkun iffokat fuq għall-biċċa tax-xogħol. Ma setax jonqos li jdewwaqna biċċa u jgħidilna kif il-Prinjolata għadha mfittxija mill-Maltin. Hija xi ħaġa li tiġi darba f'sena, ġifieri mhux ħassibha staġun kollu, tifhem? Imma hemm ċertu perjodi li ħajfittxu l-Prinjolata u naħseb hija għadha popolari l-Prinjolata. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.